Il-ħadd it-tajjeb. Illum 28 ta' Jannar nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja Dominikana tal-Unzjata fil-Birgu fl-okkażjoni tas-750 sena mill-mewt ta' San Tumas d'Aquino. Jikkonċelebra il-Pirjol tal-Kunvent tad-Dominikani fil-Birgu Patri Aaron Zara flimkien mal-Patrijiet tal-Komunità Dominikana u l-Provinċjal Patri Vince Mikallef u saċerdoti oħra. tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Mill-Knisja tal-Unzjata ġewwa l-Birgu
Illum 28 ta' Jannar li huwa wkoll ħadd matul is-sena imma il-festa liturġika ta' San Tomas d'Aquino, Dominikan bravu qaddis li huwa xemx ta' erf fl-istorja tal-Knisja fit-tagħlim dwar Ġesu, dwar il-Vanġelu, dak li aħna nsejħulu it-teoloġija. Tana ħafna talb sabiħ in-nijiet li nużawhom kważi kuljum għall-Ewkaristija. Meta nagħmlu l-barka sagramentali, pereżempju, inkantaw l-innu Tantum Ergo, dal-misteru. Dak huwa innu miktub minn San Tomas d'Aquino. Il-festa kollha ta' Corpus Domini hija miktuba minn San Tomas d'Aquino. Għalhekk fil-fatt fl-istatwa tiegħu San Tomas ħafna drabi jkun qed iżomm anke l-Ewkaristija għax hu kien li kompona it-talb li għadna nużaw sal-lum anke t-talba ta' qabel il-barka sagramentali fġieħ Ġesu Ewkaristija. Miet 750 sena ilu, għalhekk nitolbu l-interċessjoni tiegħu din is-sena importanti ħafna, anniversarju importanti, biex aħna l-insara inkomplu nikbru fl-arfin tagħna ta' minu Ġesu u iżjed ma narfuh, iżjed nixxenqu biex inħobbuh. Ejjew fil-blir ta' din il-Qudiesa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħnina. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Int ena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġih, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħawf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi l-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu bil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitol. Mulej Alla tagħna tina li nqimu lilek b'ruħna kollha u li nħobbu lil xulxin b'imħabba spiritwali. Inti tajtna b'San Tomas d'Aquino, sinjal ċar ta' ħeġġa għall-qdusija u tar ħerqa għat-tagħlim imqaddes. Għamel li nifhmu sew kull ma għallem u li nsiru nixbuh fl-imġiba ta' ħajtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mose kellem il-poplu u qal: Il-mulej Alla tiegħek qajjimlek profeta bħali minn ġensek, minn fost ħutek, lilu għandkom tisimgħu. Dan kollu skont ma tlabt inti stess lill-mulej Alla tiegħek fil-ħoreb f'jum il-laqa meta qed: Jalla ma nismax aktar leħen il-mulej Alla tiegħi u ma narax aktar dan in-nar iħeġġeġ, ħalli ma mmutx. U l-mulej qalli: Sewwa għamlu li titkellmu, jiena nqajmilkom profeta bħalek minn fost ħudkom, inqiegħed kliemi fuq fommu u jħabbrilkom kull ma nordnalu. Min ma jagħtix wieden għal kliemi li huwa jħabbar fismi, jiena nitolbu kont talli jkun naqas. U jekk xi profeta jfettillu jgħid fismi ħwejjeġ li ma nkunx qabbattu jgħid, jew inkella jħabbar fisem Alla toħra, dan il-profeta ikun ħaqqu il-mewt. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Flimkien
mhux li kontu llum tissimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bil-għena lill-mulej, ħanajtu bil-ferħ lil blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ flimkien. Ejjew inqimuh u ninxteħħu qudiemu għall-kubtejna, quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu in-naċ tiegħu flimkien. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni mis-sirijietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt flimkien. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, Iva, jiena rridkom bla ħsibijiet. Ir-raġel mhux miżżewweġ sibu fil-ħwejjeġ tal-mulej, jiġifieri kif jogħġob lill-mulej. Min hu miżżewweġ sibu fil-ħwejjeġ tad-dinja, jiġifieri kif jogħġob lil martu, u hu mifrud fih innifsu. Hekk ukoll il-mara mhix miżżewġa u xebba sibhom fil-ħwejjeġ tal-mulej, jiġifieri biex ikunu qaddisa f'ġisimhom u fruħhom. Iżda l-mara miż-żewġa ħsiebha fil-ħwejjeġ tad-dinja, jiġifieri kif toġob lil żewġa. Dan qed ngħidulkom għal ġid tagħkom, mhux biex inxekkilkom, iżda għal ġid tagħkom u biex tgħixu marbutin mal-mulej bla tixrid ta' muħ. Il-kelma tal-mulej roddu ħaj lill-Alla. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. Dawk li kienu fart il-mewt idda dawl għalihom. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu daħlu Kafarnawm. Malajr fihom is-sibt daħal fis-sinagoga u qatt jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu. Għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spirtu ħażin u qabad jgħajjat u jgħid: Aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex teqridna? Jien naf min int, il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu ikmandah: Iskot, oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin lir-raġel beda jħabbtu ħafna. Għajjat qajta kbira u ħareġ minnu.
U l-kol staġbu u bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu dan x'inhu? X'talim ġdid mogħti bis-seta? Sal l-ispirti ħżiena jikmanda u huma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu malajr xterdet mal-inħawi kollha tal-Galilija. Il-kelma tal-mulej. Kafarnaum kienet belt ħelwa ċkejkna fuq ix-xatt tal-għadira ta' Ġenezzaret jew ta' Tiberjadi jew nkella il-baħar tal-Galilija għalkemm huwa baħar ħelu ta' ilma ħelu, għadira kbira ħafna. Min ikollu x-xorti meta forsi jispiċċa u jieqaf l-inkwiet ma nafx meta iżur l-art imqazza waħda mill-pellegrinaġġi importanti hija proprju fuq din l-għadira, anke Kafarnaum fejn għatem il-fdalijiet tas-sinagoga li fiha daħal Ġesu u fiha wkoll seħħ l-episodju li smajna llum fil-Vanġelu skont San Mark. Għaliex importanti li San Mark ikellimna x'ġara f'Kafarnaum? L-ewwel nett jgħidilna li Ġesu minn Nażaret fejn trabba issa beda jgħix post ieħor f'Kafarnaum. Kienet il-belt li adotta għalkemm kien iterraq ħafna fil-Galilija u l-Judija bħala ħabb, bħala ċentru fejn kien ma kienx Nażaret imma kienet Kafarnaum. It-tieni ħaġa huwa li huwa jidħol fis-sinagoga ma jiċħaġġ it-tagħlim tal-ġens tiegħu, lanqas ir-ritwal tal-ġens tiegħu. Ġesu kien ludi devot. Is-sibt kien ukoll iqattu fis-sinagoga. Jaqsam il-kelma ta' Alla, jisma' ir-riflessjonijiet fuq il-liġijiet ta' missierietu. Imma bħal kull raġel ludi kellu dritt ukoll jitkellem dwar il-kelma. Il-kelma tiegħu kienet kelma differenti minn tal-oħrajn. In-nies meta kienu jisemgħuh kienu x'aktar jafu li kien mastru daxxa minn Nażaret, kienu jgħidu ma da jitkellem differenti mill-oħrajn. Il-Vanġelu juża l-kelma seta, is-seta tal-kelma ta' Ġesu. Beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu is-seta. Meta min nisemgħu il-kelma ta' Ġesu l-aħwa, ejjew nifhmu li qegħdin nisemgħu il-kelma li għandha seta qawwija. Hija bil-kelma ta' Ġesu pereżempju li minn hawn ftit ieħor il-ħobs u l-inbit li aħna nwasslu fuq l-artal isiru il-ġisem u d-demm tiegħu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Imma bil-kelma tiegħu jiena bħal kull saċerdot ieħor ngħid dan hu ġismi, dan hu demmi, mhux ta' Charles Scicluna, imma ta' Ġesu. Is-saċerdot għandu dil-qawwa minkejja d-difett u d-dnubiet tiegħu li bil-kelma setana ta' Ġesu il-ħobs u l-inbit ibiddilhom fil-ġisem u d-demm tal-mulej. Is-seta tal-kelma ta' Ġesu li bħalmanna fil-Vanġelu tal-lum hija seta fuq il-ħażen, seta fuq ix-xitan. Bil-kelma tiegħu ix-xitan jobdi u dak il-povru li huwa possedut mix-xitan jinħeles. Mhux qabel ma x-xitan jipprova jikxef l-identità vera ta' Ġesu. Inti l-qaddis ta' Alla. Imma Ġesu ma jieħux pjaċir bix-xhieda ta' Satana li Satana jgħidlu iskot, iskot. U Satana m'għandux option li jobdi is-seta ta' Ġesu. Mela Ġesu il-kelma setana tiegħu
ġejja wkoll mhux biss mill-qawwa fuq il-ħażen, imma ġejja wkoll mill-fatt li kull kelma li qal Ġesu ikkonferma bl-għażliet u bil-ħajja tiegħu. Nieħdu kelma jibsa ħafna l-aħwa. Ġesu qalilna ħobb lill-għadu tiegħek. Kelma jibsa ħafna. Id-dinja għandha bżonna din il-kelma għax aħna nobodu ħafna xulxin, lesti nagħmlu gwerer wieħed kontra l-ieħor, pajjiż kontra l-ieħor, u jekk m'hemmx il-mibeda wara l-gwerra xejn l-aħwa. Min irid ikompli l-gwerra ikebbes il-mibeda bejn il-bnedmin. U Ġesu jgħidlek kelma oħra, ħobb il-għadu tiegħek. U inti tgħid li ma ġejx di l-kelma li qalilna Ġesu, tanti jibsa. X'anke fil-ħajja personali tagħna ikonna xi disgwid, ikonna xi ħadd kif taraħ ma tibqax kalm ħanajtek nagħmilha qabel pulit. X'tagħmel? Il-Ġesu x'tgħidlu imma dina minn fejn ġibta dil-kelma, minn fejn vvintajta. U inti tisemgħu imsallab fuq is-salib u jgħid lill-missier li għandu s-seta jiqridna l-koll. Aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Għaddej f'baħar ta' agonija, ta' dulur, ta' tbatija u jaqbes għall-edewwa tiegħu. Is-seta ta' Ġesu, l-kelma tiegħu ġejja mill-eżempju ħaj. U għalhekk kull min kien jisimgħu u jarah kif iġib ruħu mal-marit, mal-batut, mal-għani, mal-fqir, kien jifhem li l-kelma tiegħu mhix vojta. Il-kelma tiegħu hija kelma setana. L-aħwa nitolbu l-ewwel nett biex ikkunu konvinti bis-seta qawwija tal-kelma ta' Ġesu. Aħna din il-ħaġa nużawha ma' xulxin, jalla nużawha iżjed. Meta nbirku lil xulxin. Aħna miċ-ċokon rabbewna meta mmorru għand in-nanniet sa kollha mejtin. Għajt benedizzjoni, issa konna nawġuh libbezzjoni kienet toħroġ naħseb jien, dik il-kelma li titlob il-barka. Berikni ma, berikni pa, kun imbirek. Dik hija kelma setana, kelma ta' barka, kelma kera l-kelma tas-saħħ tal-aħwa. Imma l-kelma tal-barka f'isem Ġesu hija ħafna iżjed qawwija minn kull kelma ta' saħta. X'aħna ħafna drabi ngħixu fit-terrur anke minn xulxin. Ma jmurx ifajjar li xi magħmul, ngħiduha kultant aħna din. Minħabba l-mibeda bejnietna u l-għejra u l-kattiverja. Imma jew nemmnu fil-qawwa tas-seta u s-seta li għandha l-kelma ta' Ġesu, il-barka li nagħtu lil xulxin. U nieqaf parir ċkejken lill-ġenituri. Tejjew qatt ġbierku lill-uliedkom, tejjew qatt għamel x'għamel, għamlet x'għamlet. Kun imbirek u tgħidu hekk tħaretej is-sema tagħmel hekk, imma xorta tbirku, xorta tberika għax dik il-kelma li ħirġa mill-imħabba bil-qawwa ta' Ġesu għandha seta' kbira. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. U dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta'ala, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħarġisem bis-seta tal-Ispiritu Sant minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq il-lemin tal-missier.
u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew nitolbu li l-kelma u l-barka setana ta' Ġesu timla l-qalb ta' kull wieħed u waħda minna bil-paċi, bil-maħfra, bil-ferħ. Nitolbu. Nitolbu għal kull minu imbexkel, imħawwat mill-ħażen, mill-vizzi u skjaf marbut taħt il-qawwa tax-xitan biex il-mulej bil-kelma setata tiegħu bil-Ministeru tal-Knisja iħoll u jeħles. Nitolbu. Nitolbu biex jieqaf fid-dinja kollha u fil-qalb ta' kull bniedem, kull ġlied, kull reba, kull mibeda, kull ħażen. Nitolbu. Bl-interċessjoni ta' San Tumas ta' Aquino nitolbu għal daw kollha li fil-Knisja jistudjaw il-kelma ta' Alla, it-tagħlim tal-qaddisin il-kbar u jgħalmuna kif inħobbu narfu u nikbru fl-imħabba lejn Ġesu. Nitolbu ħafna lihom, nitolbu. Nitolbu għall-Ordni Dominikan li minnu ħareġ dan il-qaddis tan kbir San Tumas ta' Aquino biex ikunu dejjem xhieda tal-kelma setana ta' Ġesu. Nitolbu. U nitolbu għall-Birgu biex il-mulej dan l-ambjent li dejjem ra settlement ta' Maltin mill-eluf ta' snin, wieħed mill-postijiet abitati li iżjed antiki fil-Gżejjer tagħna, ikunu wkoll xhieda ta' merħba għal kulħadd, ikun xhieda ta' kif wieħed jista' jaħdem u jgħix fil-paċi flimkien. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-għamrej minn idej sagrifiċċju tifiru glorja ta' Jessu. Jiġi tagħna ta' Knisa Mazza kollha tiegħek. Fuq l-artal tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek għedna l-offerti tagħna. Fil-ħina tiegħek il-qaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Ujjak ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem, ġeddet il-bniedem il-qadim. Bil-mewt tiegħu ħassar id-nubiet tagħna. U wara bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bitluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha, intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għali. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-Fidi. Tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk, u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, ma' San Dominku, ma' San Tumas d'Akwinu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int li fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum,
Għafrinna b'nubietna għal ma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew l-inna li se nitqarnu bihom għal-ħajja. Ħaruf talla li tneħibnu bih tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħibnu bih tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħibnu bih tad-dinja għatina l-paċ. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif trid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bih tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun il-fejn.
Mulej intqawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna, għamel nitolbuk li b'din l-għajnuna għas-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Qabel natikom il-barka pastorali tiegħi, nixtieq nirringrazzja ħafna lil provinċjal, lil prijur, il-Patri Dominikani li għawna hawnhekk illum, ma nsellem ukoll lill-Arċipriet tal-Parroċċja ta' San Lawrenz il-Birgu, nirringrazzjawk ħafna wkoll Dunkarm tal-preżenza sabiħa tiegħek magħna u fostna llum. Insellem għalhekk il-Vittorjożani kollha kemm intom. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Rodu ħaj il-Alla. Wasal il-Birgu fl-1528 u ingħata l-Knisja tal-Nunzjata biex jaqdu dmirijiet pastorali tagħhom. Sentejn wara, il-Knisja tal-Nunzjata saret il-Knisja Parrokjali tal-Birgu meta l-Kavallieri ta' San Ġwan bdew jużaw għalihom il-Knisja ta' San Lawrenz bħala l-Knisja konventwali tagħhom. Il-Knisja tal-Nunzjata inbniet mill-ġdid fl-1638 u reġgħet inbniet wara li ġġarfet fit-tieni Gwerra Dinjija. Ġiet imbierka u konsagrata fl-1960. Grazzi tal-li naqadtu magħna l din iċ-ċelebrazzjoni. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu liturġija tal-ħadd u tarif ieħor fuq il-website bkids.mt. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.